Is-sistema et turi nuqqas ta' sosten u insensittività kbira, hekk saħqet il-Malta Women's Lobby brabta mal-każ xokkanti illi seħħ fid-disa' ta' Marzu fil-Marsa fejn żewġ minorenni ġo aggrediti b'sikkina mill-eks jeb ta' ommhom b'tifla ta' 12-il sena tispiċċa fil-periklu tal-mewt. Fistqarrija pubblikata s-sibt il molta Women's Lobby b'referenza għal kumpilazzjoni tal-evidenza tal-aggressjoni li seħħet fil-bidu ta' dan ix-xar fil-Marsa, stqarret illi s-seduta tal orti li saret il-ġimgħa wara nofsinhar kixfet aspetti xokkanti f'dan l-istess każ, speċjalment fid-deċiżjoni tal orti li ma tinħaritx ordni ta' protezzjoni fil-konfront u ommom. Il-lobby tenniet li ordni ta' protezzjoni tinħareċ sabiex tizgura sigurta' li l vitmi fil-waqt li toffri serħan il moħħ l-istez vittmi. Spiegatu ukoll il-li ti preveni mill-li liġru rejati uħra fil-konfront tal-vitmi. Dan fil-waqt li tenniet il-li liġi s ta' protezzjoni toffri u kol paċi publiku. Flist l l-molta' women zlobi tenniet dan l-attentat taqtil huwa u għawihet kontra l-publiku l-kol. Fejn spiegat fattiħor li kien u għommom ġena jinġdu fil-qorti minn flop konferenza video wara trauma bħal-din, turi ċara tal-muqasta sensittività fil-sistema maltija.